F'intervista mas segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li xandret fil-programm NetLive, Clive Hooley, tkellem dwar is-suċċess li kellu l-Kunsill Ġenerali li għadu kif intemm f'nofs il-ġimgħa. Peress li dan kien Kunsill Ġenerali illi jirrifletti l-ħidma tal-partit, it-tema ntażlet biex ngħidlu dik il-ħidma kollha li saret matul is-sena li għaddiet kienet propju ħidma illi finalment trid tissarraf għall-istess pajjiż, mhux sempliċement għall-partit. Il-partit huwa strument illi jservi lill-poplu. Tu dan il-Kunsill Ġenerali spikka s-sem attiv ta' ħafna żgħażagħ u ċuħ ġodda, dem ġdid fil-Partit Nazzjonalista, partit li qed jiftaħ il-bibien tiegħu u jilqa' aktar nies fiħdanu. Jekk daw 50 xhur għax finqas minn sena fil-verità taw dak il-kontribut anki b'dik id-diskussjoni, b'dik il-ħeġġa, b'dik il-preparazzjoni fil-Kunsill Ġenerali. Wieħed irid jimmaġina x'kapaċi jagħmlu, xi tragwardi kapaċi jaqsmu u jilħqu dawn iż-żgħażagħ 3 snin oħra, 5 snin, 10 snin oħra. Jiena fihom nara futur sabiħ ħafna anke għall-Partit Nazzjonalista. Saqsejna l-Segretarju Ġenerali jispjegana x'rid ifisser il-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidrin Delija meta fid-diskors tal-eluq tiegħu qal il-partit huwa ta' kulħadd. Meta ngħidu li huwa partit ta' kulħadd, inkun qed nifhmu li dan huwa partit inklusiv. Ovvjament huwa partit ta' kulħadd illi jista' jinġabar taħt din l-umbrella ta' valuri illi għandu l-Partit Nazzjonalista. Umbrella ta' valuri illi huma esposti u spjegati fil-viżjoni tagħna ta' soċjetà li importa illi titkellem fuq il-valur tal-ħajja u l-protezzjoni tal-ħajja mill-konċepiment sa tmiem naturali tagħha, fuq il-prinċipju tagħna ta' solidarjetà. Clive Hooley spjega kif dan il-Kunsill Ġenerali kellu lan li jagħti rendikont ta' dak li ġara tul l-2018. Rendikont li wara numru rekord ta' tesseramenti, inizjattivi biex jgħinu l-partit jissaħħaħ finanzjarjament u inizjattivi għaż-żgħażagħ bħal dawk ta' Future Leaders u Team Start. Trid ikollna il-paċenzja illi waqt li qed nindokraw dik is-siġra li xettilna ikonna il-paċenzja li nistennew l-istaġun ta' meta tinqata' il-frotta. Kristina Majra, Net News.